Ferħ u għaqda. Dan kien is-sentiment ta' bosta anzjani żriera li flejlet il-miliet għataw in-nofs ta' nar ta' filgħodu flimkien jiklu, jixorbu u jisfnu ftit. Bil-pjaga ta' solitudni tolqot firxa kbira ta' anzjani, Rita Grima s-sindku ta' Żurrieq flimkien ma' Donino Malta organizzaw ikla u ġabru taħt saqaf wieħed lil ħafna li m'għandhomx ma' min iqattaw dawn iż-żminijiet ta' festi. Kif dawn rifsu l-adba ta' ċentru ta' matul il-jum id-dwijaq ta' solitudni imbidel ferħ li ma bħalu. Wanjus qabes qabża saħdejhom, f'atmosfera festiva staqsejnihom kif qed iħossuhom f'dan il-jum li rabosta persuni ixamru l-kmien biex ipoġġulhom tbissima fuq fommhom. Ħafna pjaċir, għaw spiritu vera sabiħ tal-miliet u edha f'kumpanija vera tajba. Issa għadin ma' urijni biex nixorbu xi ħaġa, niklu xi ħaġa. Nissimew xi daqqa. Għaw atmosfera sabiħa, għedin nieħdu gost fl-imkien. Għedin fl-imkien nġabru daqxej u nuħdu daqxej pjaġir. Qed nieħu gost ħafna. Il-miliet ifisser ħafna li għana tal-menu tlift ir-raġel għandi tifel disabilità ġifieri ma ngergirx. Iħossni ferħan ħafna. Kuntenta ħafna. Ħepi għal-qalbi. Sallum niklu u nisfnew. U fl-aħħar iż-żriera awguraw il-miliet u s-sena tajba lil kulħadd. Tajjeb is-sena tajba lil kulħadd. Nixtieq nawguralkom il-miliet, is-sena tajba lilkom. Nagħti l-awguri il-dawk li nafu anke l-marab jalla ġiet id-dinja kollha u nitolbu għal dawk li qegħdin ibatu. Il-millet tajjeb kulħadd u s-sena tajba kulħadd.